Ikompli persist is-sentiment tankwi dwar l-għoli tal-ħajja li qed taffettwa mhux biss lill-familji Maltin u Għawxin iżda anke l-bejja. Dan minħabba l-fatt li n-nies qed joqogħdu iktar attenti kif jonfqu flushom. Il-ħamis filgħodu kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg flimkien ma' kandidati għall elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-Kunsill Lokali żaru l-monti li jarma fiż-Żuri, żjara li matula Bernard Gregg seta' jisma' d-diffikultajiet li għexieren ta' bejjija qed jaffaċċjaw. Bernard Gregg kellu ċans li mhux biss jitkellem ma' nies li kienu qed jixtru fuq il-monti iżda anke mal-bejja nfushom kif spjegaw stess f'kummenti lil dan l-istazzjon. Kwetanti li l-bejja jibqgħu jsemmulek in-nuqqas ta' bejħ illi għandhom għal raġunijiet differenti min għax jgħidlek illi m'hawnx saħħa fil-but, min jgħidlek illi għaliex naqsu n-nies li jiġu jixtru s-suq, imma r-realtà hija illi il-bejja jkollhom bżonn illi jkollhom anke aktar bejħ. F'dan is-sens tinħass din id-diffikultà fis-sens li slowdown ekonomiku fejn jidħol dan ix-xogħol manka n-nies jispjegalek jitkellmu miegħek dwar il-ħajja li dejjem tola. Quddiem din is-sitwazzjoni Bernard Gregg wiens il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jaħdem għal kull Malti u Għawxi. Nibqgħu iffokati bħala partit fid-direzzjoni li nkomplu nwettqu ekonomija ta' kwalità fil-pjan tagħna politiku, ħankunu qegħdin anke nkomplu nispjegaw xi jfisser li jkollok aktar xogħol ta' kwalità, aktar ekonomija ta' kwalità li allura nkunu qegħdin nattiraw lejn pajjiżna investiment b'saħħtu kontinwu mhux ta' ftit miljuni imma ta' xieren u mijiet ta' miljuni li jkompli allura jibboostja l-ekonomija tagħna. Għalhekk Bernard Gregg fakkar dwar l-importanza li fit-8 ta' Ġunju kull ċittadin joħroġ jivvota sabiex jassigura l-lokalità tiegħu tkun immexxija minn kandidati li verament jixtiequ l-ġid tal-lokalità.